Illum imisna ngħaddu għal rokn oħra marbuta mal-isports. Din id-darba l-snooker. Din il-logħba tmur lura għas-seklu 19 u taf il-bidu tagħha lis-soldati Ingliżi ġewwa l-Indja. Minħabba l-oriġni partikolari tal-snooker, ftit jafu li għandna qatt sabiħ ta' kliem u espressjonijiet Maltin marbuta miegħu. Tħajjart niġbor l-espressjonijiet tal-snooker wara li fl-2014 iffinalizzajt ġabra marbuta mal-futbol. Min hemmhekk kien hemm xi ħbib tiegħi nies tal-familja li ħajruni niġbor issa espressjonijiet marbuta ma' sport ieħor u tħajjart barra minn hekk kont midħla wkoll tal-isport dilettant tiegħu u għalhekk sibt aktar faċli li niġbor dawn l-espressjonijiet. Din il-ġabra mhijiex finali. S'issa ġbart madwar 300 espressjoni u jonqosni iktar li nikkategorizza dawn l-espressjonijiet. Li għandi f'moħħi huwa li ma nagħmilx lista alfabetika tal-espressjonijiet marbuta mal-snooker, imma naqbad kategoriji u l-espressjonijiet nitfaħħom taħtom. Biex nagħti eżempju, pereżempju nistgħu ngħidu li ġbart espressjonijiet marbuta mal-kolb. Ngħidu aħna kolb difensiv jew kolb offensiv, li huwa dak il-kolb illi persuna jagħżel li jattakka jew jiddefendi, flok jagħżel li jagħmel xi ħaġa partikolari oħra. Jew ngħidu aħna kolb fuq jew kolb taħt. Huwa dak il-moviment tal-plejer li jagħżel li jolqot il-bajda fuq, jew inkella jagħżel li jolqot il-bajda taħt. Tolqotha fuq il-bajda biex tkompli mixja, waqt li tolqotha taħt biex inti twaqqaf ħesrem jew inkella tiġbida lura. Espressjonijiet oħra marbuta ma' kategoriji oħra huma l-espressjonijiet marbuta mal-maskla. Ngħidu aħna taħ maskla, jew inkella lapa l-maskla. Però tajjeb li nippruvaw nispjegaw x'ifisser maskla, għaliex din ma tfissirx dik li tintlibes fil-wiċċ, imma fl-snooker maskla hija meta plejer avversarju ma jkunx jista' jara l-boċċa li jrid jolqot. U hemmhekk ngħidu pereżempju qiegħed maskla jew taħ maskla. Espressjoni minn kategoriji differenti li nistgħu nsemmu huma espressjonijiet marbuta mal-ħomor jew inkella mal-ftuħ. Ngħidu aħna baqa' l-ħomor jew inkella fetaħ il-ħomor. Illi tintuża meta pereżempju ikun hemm il-plejer illi jagħżel illi ma jiġix għal ħamra partikolari, imma ikisser il-ħomor li hemm biex ikollu aktar alternattivi biex jiġi għal xi waħda partikolari, għal xi ħamra partikolari. Eżempji differenti li nistgħu nsemmu wkoll marbuta mal-snooker huma dawk l-espressjoni li ġejjin mill-Ingliż, bħal pereżempju cushion, frame, jew ngħidu aħna century u half century, kollha huma espressjonijiet tekniċi illi il-Malti ma ħaxx il-bżonn li għandu jagħmel tiegħu. Forsi għal cushion nistgħu nsemmu l-kelma mantunella, imma meta bdejt nirriċerka bdejt nirrealizza li ħafna plejers tal-snooker ivarjaw daqqa jgħidu cushion u daqqa anke saħansitra fis-sentenza ta' wara jużaw il-kelma mantunella. Espressjonijiet oħra li nistgħu nsemmu huma dawk l-espressjonijiet marbuta ma' xi idjoma jew inkella ma' xi metafora fl-snooker. Ngħidu aħna qatel il-bajda. Xi tfisser qatel il-bajda? Qatel il-bajda hija meta l-plejer jagħżel li iwaqqafha kompletament. Jew inkella imewwita l-bajda ra espressjoni oħra tfisser bħala. Jew imbagħad insibu espressjonijiet bħal pereżempju ħeba il-bajda. Ħeba l-bajda ma tfissirx li qabada u tefaħħa x'imkien ieħor, imma tfisser li l-plejer ma setax jara il-boċċa illi se jilgħab fuqha. U għal daqstant ngħidlu ħbijiel wara ħeba il-bajda. Espressjoni idiomatika oħra ħelwa hija araxa. Araxa l-istess, hawnhekk m'għandix taqsam mal-fatt li tara x'persuna biex iddaħħu, imma araxa fl-snooker tfisser laqat il-boċċa bil-fin. Bil-fin imma ħafna, bil-kemm issa. U ħafna drabi tintuża biex il-plejer ikun jista' jolqotha imma jagħmilha. Isek ġaħan. Min jidħol f'xi bawxata, ismana nagħtuh it-timbru xejn pjaċevoli ta' ġaħan. U bir-raġun, għax ġaħan huwa magħruf l-aktar għal praspar li kien jispiċċa jagħmel u li kienu popolarizzati ma' ġenerazzjoni wara l-oħra f'kotba bħal ġabra ta' wart u id-denfil. Imma x'nistgħu ngħidu aktar dwar ġaħan lil hinn mill-praspuri l-aktar magħrufa bħal tal-bib jew tal-fliles.
skont Aquilina, itina il-qawl l-imħatra ta' Ġaħan dejjem rebbieħa. Issa dan il-qawl semmih Michelangelo Vassalli wkoll. Ġaħan ilu antik minn żmien l-Eġizzjani antiki u fil-Mesopotamja. Imbagħad f'nofs is-seklu 19 kienet toħroġ gazzetta l-Ġaħan Malta. Ġaħan jgħaddi żmien bih innifsu u bħadd ieħor. Huwa l-eroj veru, huwa il-medjatur bejn l-istupidu u l-intelligenti, bejn il-fqir u s-sinjur, huwa l-kritiku tas-soċjetà, il-kritiku tal-ġenituri tiegħu li rabbew ħażin, huwa dinamiku, ambivalenti. Lek Ġaħan kien ibati mis-sindromu ta' Asperger. Sewa kien ibati mill-awtiżmu. Din hija importanti li n-nies jagħtu kasa biex jaraw il-Ġaħan mod ieħor. Kien avidu, kien moħħu fil-flus, kif jagħmel il-flus, anke meta kien ignorant, kien moħħu fil-flus. Għandna karattri f'Shakespeare simili, il-Fool. Imbagħad għandna karattri f'pajjiżi oħra li huma simili, pereżempju Jack fl-Ingilterra u fl-Istati Uniti. L-Amiable Fool fl-Ingilterra wkoll, Hans il-Ġermanja. Insibu lil-Kemużell. Kemużell hija kollezzjoni ta' stejjer fuq mhux Ġaħan Raħli, Ġaħan Belti da Kemużell u diġà Briton Berta Ilg. Għandek Ġaħan li għamel praspar ta' wieħed intelligenti, pereżempju fl-intervista li għamilna jew ir-raġel George Mifsud Kirkhope li konna għamilna lill-Anġla Ċalija, jurik Ġaħan veru makak. Ġifieri dan meta kien ignorant misieru taħxeba kbira u fi żmien ġimgħa miet. Qisu minn dan il-Ġaħan ignorant żbokka wieħed makak kif turina Anġla Ċalija. Jagħmel ħafna ħażen u ma jinqabadx. Anzi, dawk in-nies li kienu jitrattaħ ħażin huma jbatu u jispiċċaw vittmi. Għandek Ġaħan li jitfa' l-ikel fuq il-libsa li jkun meta n-nies jarawh b'libsa pulita, kulħadd jifraħ bih u jikkumplimentah. Allura jaqbad il-platt tal-ikel waqt it-tieġ u jitfa' fuq il-libsa jgħidilha libsa cool għax in-nies lilek qegħdin jaraw mhux lili. Is-soltu ma jkellmunix hekk. Raspa l-oħra meta għaxxar il-ħanżira x'qagħdet tgħajjat. Ġifieri dawn illum mhumiex ikkonsidrati aċċettabbli għat-tfal għax juru l-moħqrija lill-annimali. Meta mar jaħsar il-kirxa u dam jaħsilha sa ma kienx baqalu kirxa xieħu lura għal min jimpjegaha għal-restorant. Issa mbagħad għandek il-kotba tal-iskola bil-Malti antiki li sa żmienu kienu għadhom jintużaw li kienu jippromuovu il-Ġaħan ignorant huwa pjuttost reċenti bħal Castel Pulicino jurih mhux ignorant. Għandek il-ġenerazzjoni sal-ġenerazzjoni tiegħi kien popolari. Il-ġenerazzjoni tal-lum hawn min qatt ma sema bih. Ma jagħtux kasu għax illum il-bniedem għandu iżjed fi xjeda. Bl-Ingliż jgħidula spelling bee u bil-Sienna hemm min isejħilha żanżan kelma u min spellitona. Il-Kulleġġ St. Thomas More ilu għal dawn l-aħħar 5 snin jorganizza spellitona li fiha l-istudenti jidħlu f'kompetizzjoni fuq min minnhom jispelli l-aħjar. L-Iskola Sekondarja taż-Żejtun fih dan il-Kulleġġ St. Thomas More għal dawn l-aħħar snin
ħdimna u ħloqna bosta attivitajiet bl-iskop li nsaħħu l-ortografija ta' tfal. Nafu li it-tfal sfortunatament il-Malti miktub ħafna drabi jew ma jarawx, jew jarawh miktub mhux tajjeb. Allura bħala grupp tal-Malti ddeċidejna li noħolqu din l-attività spellitona. Is-sima stess jixed x'inhu l-iskop tagħha. L-iskop huwa li kull term naqbdu grupp ta' studenti form partikolari fejn jiffukaw permezz ta' kompetizzjoni fuq l-ortografija. Jingħataw numru ta' kliem u jridu permezz ta' logħba tingħażel dik il-kelma jikkompetu bejnietom biex min jiktibha tajjeb jieħu il-punti u min ma jiktibiex sfortunatament jitlef il-punt. Imma waqt li qed issir l-ispellitona, aħna nispjegawlhom ukoll x'inhu l-iżbal jew x'inhu t-trikk li jista' jgħinhom biex dik il-kelma jġibuha tajba. Ġifieri l-iskop ta' spellitona huwa purament li permezz tal-logħob insaħħu l-ortografija ta' tfal. Aħna fl-2016-2017 konna rbaħna l-premju Franz Sammut, hija l-ewwel darba li l-iskola tagħna u l-ewwel darba li l-kulleġġ tagħna rebaħ premju daqshekk prestiġjuż. U konna rbaħniha għaliex aħna bħala skola, mhux bħala Dipartiment tal-Malti biss, ma bħala skola minna ħafna, ħadimna ħafna biex nippromovu lil-sin Malti. Ġifieri kompetizzjonijiet, anka pereżempju inti utila t-taraġġ mill-qwiel imwaħħlin ma' t-taraġġ. Il-kelma tal-ġimgħa, kull ġimgħa ntellaw kelma ġdida. Il-personaġġ tal-ġimgħa nistiednu personaġġi differenti, il-pantomima li ssir fl-iskola tagħna li dejjem issir bil-Malti, ġifieri aħna bħala skola ħadimna qatih biex nirbħu dan il-premju. Ma minniex ħabba dan il-premju, l-affarijiet konna għajna nagħmluhom minn ħafna qabel. Meta ġiet l-opportunità ta' dan il-premju, ġbarna flimkien u rrealizzajna kemm nagħmlu affarijiet. Hija ironika li fl-2019 għadna din nitkellmu fuq l-isfidi li għandu lil-sin Malti meta ilu l-lingwa nazzjonali tagħna għal bosta snin. Naħseb il-Malti llum għandu numru ta' sfidi mhux ħażin u l-ikbar sfida hija dejjem fil-fema tiegħi li ħafna drabi f'qalbna u f'moħħna għadna ma aħniex nagħtu lil Malti dak li huwa tiegħu bid-dritt. Ġifieri għatanna situazzjoni fejn fil-Kostituzzjoni tagħna ngħidu li l-sin Malti huwa l-sin nazzjonali huwa l-sin uffiċjali, imma ma ninsewx li huwa l-sin nazzjonali. Imma li fir-realtà ħafna drabi dina kull mi kelma użata fil-vojt. Kieku l-sin Malti huwa l-vera l-sin nazzjonali, ikun f'qalbna u f'moħħna u kulħadd. Kemm min u hemm fuq, kemm min u hemm isfel, kemm min għandu l-awtorità u kemm min m'għandux, jaħdem biex dan il-sin vera jieħu dak li huwa tiegħu. Il-Malti speċjalment f'żoni bħal huma tagħna fejn għandek allura ammont ta' studenti barranin li qegħdin jiġu fl-iskola tagħna. Ovvjament l-iskola tagħna fejn jidħol il-Malti għandu sfidi ġodda li forsi ma konniex nafu bihom qabel. Apparti minn hekk, l-istudenti tal-lum, forsi iktar mill-istudenti tal-bieraħ, jiltaqgħu mal-kelma miktuba ferm inqas billi forsi kienu jiltaqgħu ta' qabel, mhux qed ngħid li l-problema tal-qari ma kienx dejjem hemm, dejjem kienet hemm, imma llum ħafna drabi daħlet il-mentalità anke fuq il-mezzi tax-xandir, ikteb kif trid. U allura l-istudenti ħafna drabi qegħdin jaraw il-ħin kollu qudiemhom Malti miktub ħażin, anke f'siti jew f'postijiet li huma pubbliċi. Ġifieri aħna bħala liema iva għandna sfida fermi kbar ma' dawn l-istudenti, għalhekk jiena l-ewwel għedt li jekk il-Malti ma jidħolx f'qalbna u f'moħħna u ma nirrealizzawx l-importanza tiegħu, ħafna drabi nkunu qegħdin nasqu fl-ilma, nkunu qegħdin niġġieldu biex insaħħu xi ħaġa u nkunu għadna m'għandniex il-materjal prattikament f'idejna li rridu nsaħħuh. Skont it-tradizzjoni, żmien il-miliet huwa żmien il-ġabra, il-familja u l-ħbieb. U xemm miżbaħ milli tqatta' lejla tara pantomima mal-eżiż tiegħek?
It-tim tal-Sinna tkixxef dwar it-tluħ ta' dan it-tip partikolari ta' teatru. Pantomima hija kummedja mużikali, hija tradizzjoni Ingliża li ħadniha ovvjament mill-Ingliżi li aħna konna kolonja tagħhom, fil-fatt għadha ssir ovvjament l-Ingilterra u anke f'ċerti pajjiżi bħal Malta li kienu maħkuma mill-Ingliżi. Ila għaddejja l-ħafna snin minn dejjem niftakarha ġifieri, biss dal-aħħar snin jiena nista' mmur lura għal 30 sena anke bdiet issir pantomima bil-Malti. Jien niftakarni nieħu sem u nikteb il-kanzunetti għal pantomima il-fuq minn 30 sen ilu ġewwa l-Istitut Kattoliku. L-ewwel waħda li niftakar bil-Malti jidhirli kienet il-Miliet ta' Scrooge, ġifieri, u mbagħad li jiena kont ipparteċipajt fiha, u mbagħad jiena kont ktibt il-mużika l-pantomima oħra flimkien ma' Joe Saliba li kien jisimha Fantasart, l-art tal-fantasija. Dejjem ipproduċejt bil-Malti. Ġifieri l-Malti nħobbu, ġifieri u laqqas biss naħseb li nitħajja jew nista' nagħmel xi ħaġa li mhix bil-lingwa Maltija. Ovvja, dejjem ħassejt li hemm posta il-pantomima bil-Malti, però qabel ma ħatta jinfidi saret kienet 4 snin ukoll l-Istitut Kattoliku bil-Malti kien jipproduċiha ġew Kotlomani. Mbagħad dak iż-żmien ħatta law, ġifieri mhux jiem li daħħalta bil-Malti, però dak iż-żmien kienet fil-bidu tagħha, però n-nies uriet li trida bil-Malti. Fil-fatt jur illum mhux dibis issir bil-Malti, ħafna qed isiru bil-Malti, iktar milli jsiru bl-Ingliż fil-fatt. Dikturi li l-pantomima fil-Malti intlaqat tajjeb ħafna ġifieri. Hija tradizzjoni li għandek raġel li besta mara. Dik hija xi ħaġa sagra biex ngħidu hekk. U mbagħad għandek il-ħażin u għandek it-tajjeb normalment. Finalment il-ħażin dejjem biex għalkemm fil-pintujiet li jkollu dominanza, finalment jispiċċa biex fl-aħħar jispiċċa fuq in-naħa tellieva, ovvjament. Però għandek ukoll il-liċenzja biex ngħidu hekk li inti taqbad storja tista' tibdel tħalli l-qafas tal-istorja, però tibdel minna dak li taħseb li hu l-aħjar li iktar li jista' joffrilek spettaklu. Ovvjament, satira u iktar ma tkun satira marbuta ma' affarijiet li kienu qed jiġru fil-mument fil-pajjiż, in-nies iktar tieħu pjaċir bihom. Politika speċjalment, u m'hemmx dak u ieħor, jiġifieri kulħadd jikola fil-pantomima u n-nies iktar titħaq ġifieri taf taqsam bejn politika vera u bejn satira ġifieri. Bħal kull rappreżentazzjoni teatrali, meta tinkiteb mużika għal rappreżentazzjoni teatrali, għandek hija xi proċess differenti ħafna minn meta tikteb kanzunetti ngħidu aħna normali tisma' fuq ir-radju, għax inti l-hawnhekk għandek varjetà ta' kanzunetti, ġeneralment għandek madwar 12 u 15-il kanzunetta. Dawn irid ikunu varjati, iridu jkunu fuq it-tema tal-pantomima li tkun. Ġeneralment l-istil tagħhom huma stil popolari ħafna għax inti l-pantomima hija festa għall-familja kollha, ġeneralment komika, għandek atturi u mhux kantanti wkoll, ġifieri bħad-dama pereżempju, għandek karatteristiċi differenti minn teatru u minn xi kanzunetta li tikteb għar-radju. Ovvjament, issir kważi parti minnek. Il-fatt li dal-aħħar 3 snin, 4 snin ngħid nieqaf tikber fiha x-xogħol għandi għajnuna kbira mit-tim ta' madwar jiġifieri, però xorta il-pis tħossu ovvjament. U inni 4 snin, però s'għadni ma rnexxielix nieqaf fil-verità għax kif tispiċċa waħda l-ewwel ħaġa kif tkun lesta minkejja li inti xorta ikollok dak il-perjodu speċjalment tal-rappreżentazzjonijiet bil-biża' li xi ħadd jista' jew jimradlek. Ġifieri dawk huma kollha tensjoni, però tieħu pjaċir dak li tkun bnejt flimkien ma' sħabek u kif tgħaddi tinsa li tkun ħlift li mhux se tagħmel aktar jiġifieri. Però ovvjament bħal kull ħaġa oħra tittasal dik il-ġurnata li ngħid verament nieqaf. Waħda
Waħda mill-eqdem rivisti bil-sinna u li għadha toħroġ sal-lum il-ġurnata hija r-rivista Leħen il-Malti, maħruġa ta' kull sena mill-Laqda tal-Malti Università. It-tim tal-sinna tkellem ma' Laqda tal-Malti dwar din ir-rivista. Leħen il-Malti beda isu xarejn wara li twaqfet Laqda tal-Malti tal-Università fl-1931. Laqda twaqfet f'Jannar u l-leħen beda jinħareġ f'Marzu bħala mezz ta' espożizzjoni ta' kittieba żgħażagħ Maltin ta' dak iż-żmien. Is-sejħa għall-kitbiet għar-rivista Leħen il-Malti issir kull sena fit-tnedija ta' rivista nfisha. F'Novembru issir it-tnedija u fl-istess waqt tinfetaħ is-sejħa. Hemm diversi tipi ta' xogħlijiet li jiġu aċċettati fir-rivista Leħen il-Malti, fosthom poeżiji ta' mhux aktar minn 30 vers, novelli ta' mhux aktar minn 2500 kelma u kitbiet akademiċi ta' mhux aktar minn 3500 kelma. Jista' jkollok studji ta' natura lingwistika, studji ta' natura letterarja u anke studji li jaqdu tnejn li huma. Is-sejħa hija miftuħa għal kulħadd, jiġifieri mhux biss kittieba stabbiliti, anzi kull sena ikun hemm numru ta' kittieba ġodda u aħna verament nieħdu gost dan. Jekk nieħdu l-edizzjoni ta' din sena għandna taqsima speċjali dwar l-element berberu fil-Malti. U mbagħad għandna studju dwar aspetti grammatikali u stilistiċi fit-traduzzjoni letterarja mill-Ġermaniż għal Malti, jiġifieri dak huwa eżempju ċar ta' dak li qed li hemm studji li jaqdu ż-żewġ oqsma flimkien. Hemm ukoll studji ta' natura letterarja ħafna bħalma huma ta' Manuel Mifsud dwar ir-raġel u l-imħabba romantika fix-xogħlijiet ta' Lewis Briffa u anke l-istudju ta' Olivia Borch dwar l-imkien poetiku ta' Norbert Buġejja. Meta wieħed ikun membru fl-Laqda tal-Malti, se jkollu kopja tar-rivista Leħen il-Malti. Però wieħed jista' wkoll jixtri xi edizzjoni li jew ma tkunx ta' dik is-sena, jew anke ta' dik is-sena mingħand Laqda tal-Malti nfisha. Ir-rivista għenet il-lingwa b'diversi modi, primarjament jekk inħarsu lejn kitbiet akademiċi għandna studji dwar il-Malti nnifsu, kemm l-aspett lingwistiku u kemm l-aspett letterarju, ġifieri b'dak il-mod qegħdin inkabru l-għarfien dwar il-lingwa tagħna. Minn banda l-oħra jekk inħarsu lejn il-kitbiet letterarji, primarjament il-poeżiji, il-novelli u anke traduzzjonijiet, naraw li il-Malti huwa żona ta' possibilità għall-espressjoni ta' idejat differenti. Ġifieri din rivista tgħin biex naraw il-Malti minn perspettiva li mhux limitat għal qasam wieħed jew għal espressjoni limitata, anzi hemm ħafna affarijiet li nistgħu ngħidu bih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.